Għal-raba sena konsekuttiva, il-ħadd filgħodu reġa' fetaħ il-bibien għall-pubbliku fil-Park Nazzjonali tas-Salini sabiex tittella l-attività Christmas in the Park. Minkejja l-elementi ittellew firxa wiesa ta' attivitajiet bil-għan li titkattar aktar kuxjenza ambjentali fost it-tfal. Għanna l-illuminated pathway fejn hemmhekk issib strutturi ta' speċi ta' annimali fejn inti tniżżel QR code permezz tal-mobile u hemmhekk tkun qed tniżżel informazzjoni propju fuq dawn l-ispeċi u biex bekk hemm jista' jkun nibżgħu għall-ambjent ta' madwarna li dawn l-ispeċi wkoll hemm ċans li jiġu estinti. Għanna diversi stalls ta' artiġjanat, Santa's Grotto, Presepio High, live entertainment on stage kuljum. Ir-raba edizzjoni ta' Christmas in the Park ġimnedi uffiċjalment mill-Ministru għall-Ambjent, Enerġija u Intrapriża Mirjam Dalli. Il-Ministru Dalli qalet li tittamel li dan l-avvenimenti qarrab lin-nies lejn l-ambjent fil-waqt li jidħlu fl-ispirtu mill-isbaħ tal-miliet. Christmas in the Park siqpa miftuħa għall-pubbliku sa nhar il-ħadd 22 ta' Diċembru.